Il-jum tal-31 ta' Marzu tal-1979 ġurnata li tibqa' mnaqxa fl-istorja ta' pajjiżna. Dan hekk kif il-bażi Ingliża ħallit darba għal dejjem lil pajjiżna wara kważi 180 sena f'pajjiżna. Din il-mixja ma kienx faċli kif spjega f'intervista ma' One News l-eks Ministru Laburista Alex Xiberra Strigona. Xiberra Strigona spjega magħna kif Malta s-sittinijiet u s-sebgħinijiet kellha għażla li tibqa' tiddependi ekonomikament mill-bażi militari fejn il-ġid kien jinħoloq minn gwerra f'nazzjon ieħor jew inkella li tinqata' kompletament mill-Ingliżi u tibni n-nazzjon tagħha. Ara Mintoff rid jikser din l-equation illi bil-fors Malta d-destin tagħha huwa li dejjem tibqa' bażi militari. Din kienet xi ħaġa għoqda vera kbira. Illum ftit nifhmuha, imma dak iż-żmien kulħadd kien jemminha minn kull naħa, anki fil-Partit Laburista jgħidu hekk, anki Boffa qabel Mintoff kien mal-Ingliżi isu bil-fors biex ngħixu aħna biex nissopravvivu bil-fors magħhom. L-eks Ministru Laburista spjega kif meta Malta saret indipendenti, il-Gvern Malti iffirma żewġ trattati, dak ta' diviża u ieħor ta' finanzi. Is-saħħa tal-Mutual Defence Agreement l-Ingliżi kellhom id-dritt tal-bażijiet militari kollha hawn Malta u l-Gvern Malti kien marbut li ħallihomlhom hemmhekk għal 10 snin. Taħt il-Financial Aid Agreement, mhux korrelat mal-ewwel wieħed, kellhom jagħtu assistenza ġenerożità Ingliża ta' 5 miljuni ta' dak iż-żmien fis-sena. Dan il-pakkett ta' finanzi li kien se jtul għal 10 snin fejn wara 5 snin is-self kien se jkun akbar mill-lotja li kien se jagħti il-Gvern Ingliż malli tal-Gvern Laburista immexxi mill-Perit Don Mintoff f'Ġunju tal-1971 bdew in-negozjati mal-Gvern Ingliż biex issir reviżjoni ta' dawn it-trattati. Dan wassal biex fl-aħħar ta' Marzu tal-1972 il-Gvern Malti iffirma ftehim mal-Gvern Ingliż. Dan wassal biex l-Ingliżi rridu jħallsu 14 miljun sterlina fis-sena mingħajr ebda self u l-Ingliżi kienu se jitilqu darba għal dejjem f'Marzu ta' 7 snin wara. U hekk ġara fil-31 ta' Marzu tal-1979 kienet jum ta' festa. Eluf ta' Maltin sfidaw il-lejla kiesħa fil-Birgu fejn tniżlet il-bandiera tal-Ingliżi u floka telet perper il-bajda u l-ħamra, il-bandiera Maltija. Alex Xiberra Strigona irrakkonta magħna kif xar qabel dan il-jum storiku tal-Ħelsien, Ministru tal-Gvern Ingliż għallu biex jiltaqa' ma' Don Mintoff sabiex l-Ingliżi jibqgħu f'pajjiżna għal 7 snin oħra, iżda Tlonk Mintoff ma ċettax dan. Irrakkonta kif dan il-Ministru Ingliż kien qallu li kien se jżid lotja għal 30 miljun sterlina fis-sena, id-doppju ta' dak miftiem 7 snin qabel. Għalli ejmur nkellmu, għatlu taf kemm jibblastja Mintoff għax kien jibblastja, għatlu għalli we'll give it a try. U meta għallu no, forget it, meta ħriġna għalli you were right, seċi. Din l-istorja turi d-determinazzjoni li kellu Don Mintoff biex pajjiżna ikun ħieles mill-barrani u bekk iddiversifika l-ekonomija waqt li wettaq numru ta' riformi sabiex pajjiżna seta' jimxi il-qudiem.